Fi żmien li ġej se jitlesta l-proġett ta' konservazzjoni marbut mal-pittura fuq il-ħitan li turi diversi ġrajiet mill-assedju l-kbir tal-1565 fil-Palazz tal-Gran Mastru fil-Belt. Dan wara li l-awtorità tal-ippjanar ta' donazzjoni addizzjonali ta' 70,000 euro għal dan il-proġett. Il-pittura toffri rappreżentazzjoni unika u storikament preċiża tal-assedju, meta l-Maltin flimkien mal-kavallieri defendew lil Malta mill-Ottomani. Din il-pittura saret fl-1577 mill-artist Matteo Perez d'Aleccio u ħoloq sekwenza narrattiva tal-assedju fuq sensiela ta' 12 xena minn din il-ġraja storika. Lura fl-2020 l-awtorità kienet diġà finanzjat 75,000 euro għal dan il-proġett. Il-professur Joen Kassar qalet li u t-tim tagħha ħadet din il-konservazzjoni bħala parti mill-missjoni tagħha biex jippreservaw il-wirt nazzjonali ta' pajjiżna. Dawn studenti u anki t-tim professjonali li għanna maħna bħalissa jiġu bid-dinja kollha u qed jaħdmu fuq din il-pittura prestiġjuża tal-assedju l-kbir li hija ritratt tajjeb u preċiż ta' li ġara fl-assedju l-kbir. Il-Ministru għall-Ippjanar Stefan Zrinzo Azzopardi qal li huwa ta' sodisfazzjon kbir li tara proġett ta' konservazzjoni jasal fi tmiemu waqt li fl-istess ħin iservi bħala pjattaforma għal proġetti futuri tal-istess livell. Huwa parti minn kontribut li mkien ma' kontributi oħrajn biex naraw li ġewwa din is-sala ewlenija fil-palazz ikun hemm ħarsin sħiħ tal-pitturi mill-isbaħ li hawn din is-sala. Dan huwa mezz ieħor kif l-awtorità tal-ippjanar tkun qed tagħti ħarsien il-wirt storiku ta' pajjiżna kif ukoll huwa mezz kif nikkontribwixxu għal dak illi ħallew ta' qabilna.